صارتنا flimkien mulej, keltek imqazza f'qalb waħda li naqad bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tammarin twulej, hemm intejn Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ Joseph Sammut. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti turi id-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq it-tajba u bekk tgħinhom jerġgħu isibuha. Għamel li kull min jistqar li huwa Nisrani ibiet minnu kull ma jtebba lil dan l-isem u jfittex biss dak li jagħmillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Stiefnu, kollu grazzja u qawwa, kien jagħmel mirakli u sinjali kbar fost il-poplu. Imbagħad qamu xi wħud minn tas-sinagoga li jgħidula tal-Meħlusin, taċ-Ċirinej, tal-Lixandrin u ta' oħrajn miċ-Ċiliċja u mill-Asja u bdew joħduha ma' Stiefnu. Imma ma kellhomx ħila jqfulu għall-erf u għall-ispirtu li bih kien jitkellem. Imbagħad xewxu xi nies biex jgħidu: aħna smajnieh jidaj b'Mosè u balla. Għaqlu wkoll il-poplu u x-xjuħ u l-kittieba li ġew fuqu qabduh u ħaduh quddiem is-Sinedriju. U ġiebu xhieda folot biex jgħidu: dan ir-raġel qatt ma jieqaf jitkellem kontra dan it-tempju mqaddes u kontra l-liġi. Smajnieh jgħid li dan Ġesu ta' Nażaret qatt iħodd dan it-tempju u jbiddel id-drawwiet li tagħna Mosè. Dawk kollha li kienu bil-qiegħda fis-Sinedriju samru għajnejhom fuqu u rawlu wiċċu qisu wiċċ ta' anġlu. Il-kelma tal-mulej, rodda ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu: ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ngħidu: ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Imqar jekk il-gbarat joqogħdu jqassu fuqi, fuq il-kmandamenti tiegħek jibqa' jaħseb il-qaddej tiegħek. Il-preċetti tiegħek huma l-għaxqa tiegħi. Huma jagħtuni l-parir tajjeb. Ngħidu: ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Triqati u rejtek u int weġibni. Għallimni l-kmandamenti tiegħek. Fehmni t-triq tal-preċetti tiegħek biex naħseb fuq eġubijietek. Ngħidu: ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Biet minni triq il-gideb, għatini fit-tjubitek il-liġi tiegħek.
jiena għażilt it-triq tas-sewwa. Ħtart għalija id-digrieti tiegħek ngħidu ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej l-umu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Il-bliedem mhux bil-ħobs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Il-għada li Ġesu mexa fuq il-baħar, in-nies li kienhom għadhom in-naħa l-oħra tal-baħar raw li hemmhekk ma kienx hemm ħlief dgħajsa waħda u li Ġesu ma kienx tela fija mad-dixxiepli. Imma li d-dixxiepli kienu marru weħidhom. Mela waslu xi dgħajjes oħra minn Tiberijade, qrib fejn kienu kielu il-ħobs wara li l-mulej kien ratt il-ħajr. Iżda n-nies meta raw li fuqhom la kien hemm Ġesu u lanqas id-dixxiepli tiegħu, telgħu fuq id-dgħajjes u marru lejn Kafarnawm ifittxu lil Ġesu. U meta sabuh in-naħa l-oħra tal-baħar staqsewh: Rabbi, meta ġejt hawn? Ġesu jġibhom: tassew ngħidilkom, intom qegħdin tfittxuni mhux għax rajtu sinjali, imma għax kiltu mill-ħobs u xbajtu. Tħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda għall-ikel li jibqa' għal ħajja ta' dejjem. Dak li bin il-bniedem jagħtikom, għaliex lilu Alla l-Missier immarka bis-siġil tiegħu. Imbagħad staqsewh: x'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-opri ta' Alla? Weġibhom Ġesu: l-opra ta' Alla hija din, li intom temmnu f'dak li huwa bagħat. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Kil-Vanġilu tal-lum eżies jistedinna nagħmlu eżami tal-mod ta' kif jiena u int ngħix il-ħajja tiegħi. Ewwel ħaġa kif jibda l-Vanġelu naraw il-dawn in-nies ifittxu lil Ġesu. Għaliex kulħadd għandu bżonn ta' Alla f'ħajtu. Imma Ġesu jrid jipperfezzjona din it-tfittxija tagħna għalih. Għalfejn qiegħed infittxu? Għax kilt b'xejn? Kif jgħid lin-nies intom qegħdin tfittxuni għax kiltu b'xejn, għax igwadanjajt xi ħaġa permezz tiegħi. Inti qed tfittixni għax issa ftakart fija għax issa nqalet problema u taħseb li jien nista' ngħinek. Wieħed kittieb kien kiteb qal min issejjer żball Taljan għal ħafna drabi aħna lil Alla inqisuh qisu l-ispiżjar tagħna. Għandi uġieħ ta' ras, mela mmur nixtri il-pinnoli li jneħħuli l-uġieħ ta' ras. Għandi uġieħ f'dari, mela mmur nfittex il-pinnola tal-uġieħ f'dari. Ġesu illum qed jagħmilna proprju din il-mistoqsija: għalfejn qegħdin tfittxuni? U l-mistoqsija mbagħad ir-risposta qiegħda din l-opra ta' Alla għax in-nies tintebaħ. U tistaqsih u tgħidlu: imma x'irridu nagħmlu tassew? U Ġesu jgħidilha ċaru tont: huwa li intom temmnu fija. Għax it-twemmin f'Alla ma jiġix minn dak li jien għandi bżonn. Għatini dan u tatinix dan, ippermetti hekk, għaliex hekk, dawk huma l-problemi tal-ħajja li magħhom jiena u int ninħabtu wiċċna għaliex aħna l-koll l-istess saġna kif jgħid il-Malti. Il-problema hawnhekk tagħna qiegħda proprju din.
li jiena hija nfittxu tas-sew li nsiru nafu l-imħabba ta' Alla lejna. Għax min għandu lil Alla f'qalbu imbagħad għandu kollox. Il-problemi għax nemmen f'Alla ma jfissirx li ħajjitwarbu. Imma ħajkun hemm mod ta' kif jiena nimxi magħhom. Ħajkun hemm mod ta' kif jiena inħares lejhom, ta' kif jiena ngħix il-ħajja tiegħi anke bil-problemi naturali li magħhom inħabtu wiċċna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jew għalhekk fiduċjużi fl-imħabba ta' Alla inresqu it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek biex tkompli tkun dik li tigwida u tmexxi lil kull bniedem ħalli tgħinu jagħmel esperjenza vera tal-imħabba tiegħek. Nitolbu. Nitolbuk mulej għall-popli kollha, għal dak kollha li għandhom it-tmexxija tal-pajjiżi. Għamil li dawn iħarsu u jagħtu lill-popli tagħhom il-ġid li tassew jixraq lil kull dinjità ta' bniedem. Nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll biex turi ruħek lilna aħna li qegħdin infittxuk, aħna li nixtiequ nagħmlu esperjenza vera tal-imħabba tiegħek. Dewwaqna l-imħabba u l-ħniena tiegħek. Nitolbu. Minn dan is-santwarju ta' Ommok Marija, komplu mulej u urina l-imħabba tiegħek. Uri ruħek bil-preżenza tiegħek fil-familji kollha tagħna. Għamel li ħadd ma jħossu abbandonati jew minsi minnek. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom b'tant imħabba u bożza fl-isptarijiet fid-djar tagħna. Nitolbu. Fiskiet inresqu ix-xewqat tagħna lil Alla. Mulej, intaf tajjeb dak li aħna neħtieġu qabel ma aħna stess nitolbulek. Ixħed fuqna il-ħarsa ta' imħabtek. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li joġbok naddafna miħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħniena tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħa kbar jinxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U eret il-ħażen tagħna tal-imoddi. Ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha.
Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin jimtlew bil-għena u mal-qawwiet tas-setat tas-sema u l-anġli jinsġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla għeda intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom mal-Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu is-Salvatur tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritien kif is-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix tħol taħt is-saf tiegħi, iżdejt kelma waħda ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan għawi tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li bdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Għaddis għawi tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tjieba tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja.
Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, Inti jġġeddidna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina il-frott tal-misteru tal-għid u imla l-ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Bil-maqdes ta' milu, il-firxet